Reġa' magħna avveniment annwali li ta' kull sena jiġbed leħ l-eluf. L-4 filgħaxija nfetħet uffiċjalment is-60 edizzjoni tal-Fiera Internazzjonali ta' Malta fiċ-Ċentru għall-Fieri u l-Konvenzjonijiet f'Taqali l-MFCC. L-inawgurazzjoni saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li minkejja li sa ftit tal-jiem ilu pajjiżna kien għaddej minn kampanja elettorali li xi ftit jew wisq ikun żmien ta' inċertezza, din il-fiera xorta hija mimlija kollha bl-eżibituri tant li l-istands kienu kollha mimlijin. Fully booked. Huwa qal li dan huwa frott il-politika ta' dan il-gvern li waslet għal tkabbir ekonomiku bla preċedent. Tantu hekk l-istatistika tal-Eurostat turi li f'pajjiżna kien hawn rata għolja ta' postijiet tax-xogħol vakanti. It-talba kbira għal parteċipazzjoni fil-fiera ikkonfermatu wkoll il-kap eżekuttiv tal-MFCC u l-organizzatur prinċipali tal-fiera, Anita Mifsud. Konna vera sorpriżi għax inbijat kollha, ġifieri għandna fuq 200 esibitur. Kemm prodotti ta' djar, kemm prodotti tal-construction, karozzi, dajes, muturi, minn kollox. Il-fiera waslet għas-60 edizzjoni tagħha fejn sena wara l-oħra baqgħet tikber. Okkażjoni fejn l-eżibituri joffru prezzijiet mill-aqwa e kif il-kompetizzjoni tkun waħda kbira bil-bejja ftit metri il-bogħod minn xulxin. Xataw min jixtieq li jagħmel demonstration ta' dak il-prodotti li jixtieq ibih fis-suq. Il-konsumatur għad iridhom dawn il-fieri, għat-tendenza hija sabiħa għaw flow kuljum jiġifieri kemm minn l-esperjenza li kellna fis-snin ta' qabel, jkollna flow kontinwa. Fil-ftuħ uffiċjali tkellem ukoll il-President tal-GRTU Paula Bela li awgura lil Prim Ministru Joseph Muscat li reġa' ġie elett u appella sabiex il-Gvern ikompli fit-triq it-tajba li qabad, jiġifieri dak li jkun wieħed pro-business. Innota kif bosta mill-proposti tal-GRTU kienu inklużi fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista u wera s-sodisfazzjon tiegħu għat-tneħħija tal-miżata ta' €700 għal dawk il-ħwienet li jiftħu l-ħadd.